60% tal-membri fih dan l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Iżvilupp jgħidu li l-bejgħ tal-proprjetà mistenni jitjieb fis-sena 2014. Dan kien żvelat fi stħarriġ maħruġ mill-Assoċjazzjoni tal-Iżvilupp, stħarriġ sar fost il-membri kollha ta' din l-assoċjazzjoni. Intant kienu 62% minn dawn il-membri li għandhom pjani biex ikabru n-negozju tagħhom fil-waqt li 74% jesprimu x-xewqa tagħhom li jwettqu proġetti ġodda. Il-President tal-Assoċjazzjoni tal-Iżvilupp waqt laqgħa li saret mas-segretarjat parlamentari għall-ippjanar u s-simplifikazzjoni amministrattiva qal li l-MDA ħadmet u tat il-kontribut tagħha bl-aktar mod professjonali ma' din l-amministrazzjoni. Sandro Ketkuti żied jgħid li din is-sena l-MDA kellha żieda fl-appoġġ minn membri tagħha b'10%. Blaqat kontinwi mal-MEPA kif ukoll mal-ISPED, l-MDA qed taħdem biex pajjiżna isiru iktar proġetti u żvilupp sostenibbli. Is-segretarju parlamentari Michael Falzon qal li laqat bħal dawn ma fl-aħjar interess nazzjonali u ħarġeġ biex dejjem issir konsultazzjoni ma' din l-amministrazzjoni.